Ġiet approvata verżjoni riveduta tal-linji gwida proposti mill-Kumitat tal-Avukati u l-Prokuraturi Legali. B'hekk dawk li applikaw għal warrant ta' avukati u prokuratur legali matul din is-sena se jkunu jistgħu joqogħdu għall-eżerċizzju li jiddetermina jekk persuna hix tajba u xirqa għal professjoni legali. Dan il-proċess kien daħal bl-emendi tal-2021 li kienu saru fil-kodiċi tal-Organizzazzjoni Proċedura Ċivili. Skont dawn l-emendi huwa l-Kumitat tal-Avukati u l-Prokuraturi Legali li jrid jirrakkomanda jekk kandidat ikunx persuna tajba u xirqa u li mill-linji gwida ma jkun hemm xejn li fil-fehma tal-Kumitat ma jkunx kompatibbli mal-eżerċizzju tal-professjoni legali. Dawn l-linji gwida ġew approvati mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Il-Ministru Jonathan Attard ringrazzja l-Kumitat u esprima sodisfazzjon tiegħu għal fatt li bid-dialogu bejn il-partijiet ġie żblukkat l-impass li kien inħoloq. Fl-istess waqt saħaq li għandhom jissuktaw id-diskussjonijiet bil-għan li jkomplu jittejbu dawn il-linji gwida. Dan huwa pass importanti li wasalna lieh b'rida tajba tal-żewġ partijiet u bid-diskussjoni u bid-dialogu fejn femna l-pożizzjoni ta' xulxin u rajna kif nistgħu nisblukkaw din is-sitwazzjoni. Jiena approvajt il-linji gwida bil-premessa wkoll li d-diskussjoni tkompli b'tali mod li nkomplu nsaħħu dan il-proċess għax huwa dan il-proċess li se jwassal ukoll biex nkomplu nżidu l-istandards fis-settur. Il-Ministru Attard appella biex il-proċess kurrenti jingħalaq mill-aktar fis biex il-105 kandidati illi diġà ġew eżaminati u approvati mill-imħalfin jirċievu l-warrant fl-iqsar żmien possibbli. Għal dan il-għan il-Ministeru għall-Ġustizzja qiegħed jagħti l-assistenza neċessarja biex il-kandidati jirċievu u jissottomettu l-informazzjoni diġitalment bil-għan li jiġi faċilitat il-proċess u jitmexxa b'aktar effiċjenza.